ċelebrant tal-Quddisa tal-lejla huwa Monsinjur Carmelo Refalo. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Tislima mill-qalb f'isem Ġesu lilkom li nġbartu f'dan is-santwarju nazzjonali tal-Madonna ta' Pino. Nġbarna hawnhekk biex nistqarru li Kristu għas-Sultan tal-qalb tagħna. Huwa dak li jagħti l-paċi u l-ħajja l-qalb tagħna. Nsellem ukoll lilkom mill-qrib jew mill-bogħod li qegħdin isseguna permezz tal-mezzi soċjali, partikolarment is-semmija ta' Radju Marija u dawk li jsegwu Shake TV, social media ta' djoċesi tagħna. Nġorru l-intenzjonijiet u t-talb tagħkom intom li tgħidulna biex niftakru fikom fit-talb tagħna. Ejjew issa nagħtu bidu għal din il-quddisa billi nitolbu maħfra mill-ħtijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena nibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna, iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet. Paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadurawk, natuk ġie. Irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa t-talb tagħna. Int li qiegħed fuq l-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek loli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal-benefatturi ħajjin u mejtin ta' dan is-santwarju tal-Madonna ta' Pino. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, intrid tiġġedded kollox f'ibnek l-għażiż, Sultan tal-ħolqien kollu. Fit-tiba tiegħek atina lil ħlejjaq kollha meħlusa mill-jasar ta' dnub jaqdu l-kobor tiegħek u jfaħruk għal dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari miktib tal-profeta Eżakiel. Dan jgħid Sidi l-Mulej, arawni, hekk jien se nfittex in-naċ tiegħi u nieħu ħsiebu. Bħal marraj jaħseb fil-merħla tiegħu meta jsib ruħu f'nofs in-naċ mxerda tiegħu. Hekk naħseb jien fin-naċ tiegħi u nsalvawhom minn kull fejn xterdu fi żmien isħab u s-swiet tal-ajru. Jiena stess nira n-naċ tiegħi u jiena nserraħhom oraktu ta' Sidi l-Mulej. Jiena nfittex il-mitlufa, irreġġa lura l-imxerda,
li nfaxxa l-ġrieħi tal-miġruha u nqawwi l-marida, inħares is-smina u l-qawwija u nirawhom bil-ġustizzja. Imma għalik merħla tiegħi, hekk jgħid Sidi l-Mulej, ara, jiena nagħmel ħaq ben naġa u naġa, ben imtaten u bdabat. Il-kelma tal-Mulej nroddu ħaj fil-Alla. Salm responsorjali nwieġbu flimkien, il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura jqedni. Ngħidu il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Ħdejn l-ilma fejn nistreħ joħodni, hemm u jrejjaqni, imexxini fit-triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Ngħidu il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Int ħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Ngħidu il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu t-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nagħmmar f'dar il-Mulej sakemm indum ħaj. Ngħidu il-Mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Qarri mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, Kristu kien imqajjem tas-sew mill-imwiet, l-ewwel frott fost dawk li raqdu. Għaliex jekk permezz ta' bniedem feġġet il-mewt, bi bniedem ukoll li seħħ il-qawmien mill-mewt. Għax bħalma l-bnedmin kollha imutu f'Adam, hekk il-koll jiksbu l-ħajja fi Kristu. Imma kulħadd skont kif imissu, jibda l-ewwel frott li hu Kristu, wara dawk li huma ta' Kristu, f'jum il-miġja tiegħu. Imbagħad it-tmiem, meta Kristu jerħi s-saltna f'idejn Alla l-Missier, wara li jkun qeret kull ħakma u kull seta u kull qawwa. Għax jeħtieġ li hu saltan sa ma jqiegħed l-edewwa kollha taħt riġlejh. L-aħħar għadu li jinqeret tkun il-mewt. U meta kollox ikun imqiegħed taħtu, imbagħad li ben stess jitqiegħed taħt dak li jkun qedlu kollox taħtu, sabiex Alla jkun kollox f'kollox. Il-kelma tal-Mulej. Inqumu bil-wieqfa. Alleluja, alleluja. Imbirek minn ġej f'isem il-Mulej, imbirka s-saltna li ġejja ta' David missierna. Alleluja, alleluja. Il-Mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: meta jiġi bin il-bniedem fil-glorja tiegħu u bl-anġli kollha miegħu, imbagħad joqgħod fuq it-tron glorjuż tiegħu u qudiemu jinġabru l-ġnus kollha u jifridhom minn xulxin bħal maraj jifret lin-naċ mill-mos. In-naċ qiegħdhom fuq il-lemin tiegħu, il-mos fuq ix-xelluk. Imbagħad is-sultan jgħid lil dawk ta' fuq il-lemin tiegħu: ejjew imberkin minn missieri, ħudu bwirtakom is-saltna li tħejjit għalikom sa mill-ħolqien tad-dinja. Għax jien kont bil-ġuħ u tmajtuni, kont bil-għaġġ u sqejtuni, kont barrani u lqajtuni, kont qiegħri u libbistuni, kont marit u ġejtu tarawni, kont fil-ħabs u ġejtu ma' ġenbi. Imbagħad iweġbuh il-ġusti: Mulej, meta rajniek bil-ġuħ u tmajniek, jew bil-għaġġ u sqejniek? Meta rajniek barrani u lqajniek, jew għeri u libbisniek? Meta rajniek marit jew fil-ħabs u ġejna nżuruk? U s-sultan iweġibhom u jgħid: tassew ngħidilkom, kull ma għamiltu ma' wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti miegħi għamiltuh. Imbagħad jgħid ukoll lil dawk li kienu fuq ix-xelluk:
morru minn qudiemi misħutin fin-nar ta' dejjem li tħejja għax-xitan u għall-anġli tiegħu. Għax jien kont bil-ġuħ u ma tmajtunix, kont bil-għaċċ u ma sqejtunix, kont barrani u ma lqajtunix, kont eri u ma libistunix, kont maritu fil-ħabs u ma ġejtux iżżuruni. Imbagħad dawn ukoll weġbuh mulej, meta rajnik bil-ġuħ jew bil-għaċċ, jew barrani, jew eri, jew marit, jew fil-ħabs u aħna ma waqafniex miegħek? Iweġibhom imbagħad u jgħidilhom tassew ngħidilkom dak li ma għamiltux ma wieħed minn dawn l-iżgħar aqqas miegħi ma għamiltuh. U dawn imorru fid-tbatija ta' dejjem u l-ġusti fil-ħajja ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Bil-qari tal-Evanġelju nitnatfu minnu bit-tagħna. Kull meta nisma' il-kelma Alla jew niġi biex naqsamha mal-oħrajn, hekk tibqa' ħafna f'moħħi u f'qalbi il-fatt li Ġesu x'qal illum. Ġabni hawnhekk il-Knisja fil-Maltemp, intom forsi qegħdin issegwuna mid-dar, mill-qrib jew mill-bogħod u tgħid imma Ġesu illum x'irid jgħidli? Illum Kristu Sultan tal-ħolqien kollu. Imma ċ-ċentru ta' dal-ħolqien hija l-qalb. Kemm il-qalb ta' Kristu u kemm il-qalb tal-bniedem. Dil-ġimgħa ġie wieħed żagħżugħ qal li Fader kollox spiċċa, ħadd ma jrid jaf b'xejn. U jien ngħid forsi għandu biċċa raġun, imma spontanjament qedtlu baqa' l-imħabba. X'in qal li kollox spiċċa. X'baqa'? Qedtlu baqa' l-imħabba. U ħammorru bil-mod biex nifhmu kif il-qalb tal-bniedem hija l-ikbar test tal-imħabba t'Alla u tal-eżistenza t'Alla. U fuq kollox ta' kemm inti rrispetta lilek innifsek, il-ħolqien ta' madwarek u lil dawk illi narawhom bil-ġuħ u tmajnihom jew morda u żornihom. Ħammorru bil-mod. L-ewwel domanda hekk li din il-kelma t'Alla tinterrogani, issaqsini x'hemm f'qalbek? Bħalissa tħossok fil-paċi, bil-għaċċ għall-ferħ ta' Alla, x'qed tfittex f'dawn l-4 ijiem? Jiġifieri, x'inhu l-iskop ta' ħajtek? Jiġifieri, minn ġejjin? Skont it-tieni qari fejn aħna sejrin? U attwalment il-preżent, għax il-preżent biss hu tiegħi, mill-passat baqa' li memorja, forsi ngħix ftit ieħor, ftit iktar jew ftit inqas baqa' li t-tama, imma li għandi f'idejja huwa l-preżent. Fejn qalbi? X'hemm f'qalbi? X'qed tfittex dil-qalb? X'qed infittxu bħala familja, żgħażagħ tagħna, s-soċjetà tagħna, l-Knisja tagħna? Jien x'qed infittex? U hawnhekk din il-qalb miftuħa ta' Kristu ninduna kemm verament imnalla hemm hu. Għaliex il-figura ta' dan li huwa re mixajr ir-raj illi tant iħobbni x'jagħmel għalija. Dak li fid-dinja ħadd ma jagħmlu, dak li ma tixtrihx bil-flus, dak li ma tixtrihx bil-kompetizzjoni, dak li ma tixtrihx bin-nuqqas ta' paċi. Isimgħu xejn l-ewwel qari, qegħdin il-profeta Eżekjel li jpoġġi l-figura ta' Alla tala xi ħadd bħala xi ħadd li jikkura. Ara kemm għandek bżonna din, ismagħha. Jiena stess nira n-naġġ tiegħi, il-figura tar-raj għall-poplu, il-poplu l-magħżul, ir-raj, il-mulej u r-raj tiegħi x'hemm ma jonqosni. Jiġifieri taf x'qed jgħidlek? Jien nieħu ħsiebek minn qtajt qalbi. Jien mhux se nħallik qatt u inti tajt jiesek. Jien lil dawn inserraħhom. Kemm hawn nies għandhom kollox u m'għandhomx il-paċi. Kemm hawn żgħażagħ x'issaqsihom imma għalfejn qed tirrikorri għal dil ħaġa u dil ħaġa biex insib il-ferħ Fader.
imbagħad jgħaddi l-effett u x'baqa' f'qalbi. Mhux kull ma jleq huwa dak. Oraklu ta' Sidi l-Mulej. Jiġifieri għandek biex tistaġeb, għandek biex verament lill-Alla tgħidlu grazzi. Għaliex? Għaliex jien infittex il-mitluf. Min hu mitluf? Min ma jafx fejn ħajati rasu. U da jiġi jfittixna biex nieħdu triq sewwa, ma nieħdux minn fuq għal isfel. Jiġifieri jekk hawn xi ħadd minna li hu midneb u qata' qalbu kif dan ma rifittax il-waħda u ħalla d-99, dak il-wieħed dik il-waħda huwa int. U meta jfittxek jisibek, u meta jsibek ipoġġik fuq spallejh, u fuq spallejh tafu x'kellu? Refaħħa fuq spallejh kif refa' s-salib. Fejn id-devozzjoni ta' Pinu tgħid kien hemm il-pjaga l-moħbija. Hemmhekk iħobbna Ġesu. Il-midneb, il-mitluf, il-minqata qalbu. U jkompli jgħid inreġġa' lura l-imxerda. Ninfaxxa l-ġrieħi tal-muġuwa. Araw dil-qalb ta' da Kristu, ta' dan Alla tagħna. Titkellmu man-nies bħali jux u tgħid imma verament minn m'għandux salib għandu domna. Jien ninduna kemm hawn ġrieħi, kemm hawn feriti. Min se jinfaxxaw? Min se jinfaxxa? Il-ġerħa tal-vizzju. Jekk mhux Ġesu bil-ħniena tiegħu l-ħniena divina. Min se jinfaxxa dawk l-attitudnijiet, dawk l-atteġġjamenti li tgħid jiena ngħaddi mingħajr Alla. Jiena l-but mimli l-istonku l-passjonijiet, missejt is-sema bidejjem ma tgħidlix ma rridx naf bi-knisja ma rridx naf b'Alla. U jiġi jinfaxxa din il-weġġa biex inti tfiq u titfiq taf xi fisser u liedek jiftħu għajnejhom, inti tiftaħ għajnejk fuq ir-realtà ta' Alla, fuq ir-realtà tal-ħajja. Bil-mod. Hawn xi ħadd minnkom għandu xi diary li fih tikdbu kemm smajtu qudies, kemm edna rużarju, kemm morna l-Knisja, forget it. Fil-ġudizzju jien se nidher quddiem Alla u se jgħidli 6 affarijiet. Tmajtnix, libbistnix, żortnix, kont qrib tiegħi, sqejtnix. Kont barrani u lqajtni. Dak huwa t-test ta' karta ta' eżami li diġà qed jgħidilna. U kull ma għamiltu ma' dawn miegħi għamiltuha. Ma niftakarx f'dik l-omm u f'dak il-missier illi ma raqdux għax it-tarbija dal-lejl kienet muġuwa. Tibki. U issa trid min jerfaħħa, trid tixrob. Ma niftakarx hekk f'dak il-missier anzjan li mar jistenna li l-ibnu ħireġ mill-kimoterapi. Dal-missier li għandu bżonn min jieħu ħsibu u ma ħallix il-ibnu waħdu fil-fjur ta' ħajtu qed jieħu il-kura. Mhix verament dal-Vanġelu fil-prattika, fl-eżempju sabiħ ta' tant missirijiet, tant missjonarji, tant ommijiet u tant żgħażagħ ħala le. Għandna żgħażagħ tajbin, ħafna minnhom qed jiggradwaw f'dawn il-ġran qed nifirħu magħhom u mal-familji tagħhom. Ħalli jaħsbu pożittiv. Fid-dinja mhux kollox negattiv. It-tama li tgħix u jista' jkun is-sabiħ tal-ħajja. Nispiċċa. Das-santwarju ta' Pinu jagħtina messaġġ kbir li qiegħed it-tieni qari tal-lum. Kristu re. Jekk tħarsu lejn l-ikona, il-kwadru sabiħ li għadu kemm ġie restawrat tal-Madonna ta' Pinu, fejn narakom titħlu titolbu b'tant fidi. Il-Madonna l-ewwel li tiġi quddiem għajnejk, l-anġli li jfakru s-sema. Imma x'għandha taħt riġlejja, x'għandha? Qabar vojt. Dak li qed jgħidilna San Pawl illum. Isimgħu, kulħadd skont kif imissu. Jiġifieri il-koll għad jiksbu l-ħajja fi Kristu. Il-mewt mhix full stop. Il-mewt mhix l-aħħar kelma. U għalhekk ara fit-tieni miġja tiegħu sa nibdew nisimgħu.
għat jerġa' jiġi, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja, issa mal-anġlu u l-qaddisin, bin il-bniedem li jpoġġi fuq it-tron, jekk ikun poġġa fit-tron tal-qalb tiegħek, il-ġudizzju mhux ħajkun diffiċli. Jekk tkun poġġejtu f'ħajtek u f'qalbek, inti ġa salf, jekk temmen li Kristu il-mulej, inti ġa meħlus għax id-dem tiegħu fuq is-salib, it-tron tiegħu is-salib ġa xerdu għalik u riek b'garanzija li jħobbok mhux għal dak li se tagħmel, ħajħobbok u jsalvak għal dak li jint fid-dinjità tiegħek. Imbagħad it-tmiem meta Kristu jerħi s-saltna f'idejn Alla l-Missier wara li jkun qeret kull ħakma u kull seta u kull qawwa għax jeħtieġ li huwa jsaltan fuq l-edewwa u jpoġġi l-edewwa kollha taħt rijlejh. U dis-sentenza żommuha l-aħħar għadu li jinqeret il-mewt, il-Madonna qed tgħidilna. Fl-aħħar tas-sena liturġika jagħlaq bis-solennità ta' Kristu Sultan biex il-ħadd li ġej nibdew sena liturġika ġdida. Ejjew verament nħallu lill-qalb tagħna l-ikbar test, mhux il-priedka tal-qassejs, mhux il-quddiesa li għalija ġabitek il-mara, mhux il-mod li bih forsi qed ir-rużarju mar-raġel tiegħek, dawk iridu jkunu, dawk affarijiet tajba, walla ħares nitilqu l-qrar u t-qarbin, walla ħares nabbandunaw il-kmandamenti, dawk affarijiet tajba. Imma r-reliġjon tagħna x'in se toħroġ hemm barra, nibdew it-test. Kont bil-ġuħu tmajtni, kont bil-għaċċu sqejtni, kont marit, kont barrani, kont eri. Mid-dinjità ta' mhux minn biċċa t-shirt, imma ħanieqfu għaw u nkomplu l-Ewkaristija. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nistqarru issa l-fidi tagħna, jiena nemmen f'Alla wieħed, Missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher, dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, eben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-Missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Sant minn Marja Verġi sar bniedem. Salbuha lina bata taħt Ponzju Pilatu. Mitu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi fil-glorja biex jagħmel mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Iben. Li jum mweġġa flimkien mal-Missier u mal-Iben. U tkellem f'hom il-profeti. Knisja waħda qaddisa kattolika apostolika. Nistqar ma' mudja waħda għal-maħfra ta' dnubiet. Nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ħuti eżies, ejjew nfaħru lil Kristu, is-Sultan tal-ħolqien kollu. Nofrulu l-post tal-qalb ta' kull wieħed waħda minna. U mnejn minn dik il-qalb l-Ispirtu Santu jgħajjat Abba Missier irresqu issa t-talb tagħna. Nitolbu għall-Knisja kollha li timxi magħna fis-sena liturġika għall-Papa, l-isqfijiet, is-saċerdoti, id-djakni, is-seminaristi u l-katekisti, dawk kollha impenjati fl-għalqa tal-mulej biex xewqa li jkollna saċerdoti qaddisin u iktar vokazzjonijiet. Nitolbu il-familji l-aktar intom li qegħdin hawnhekk miġbura. Aw minnkom min għandu l-anniversarju u ġejtu ħdejn il-Madonna. Aw minnkom min ġie ppreżenta talbija. Aw minnkom min għandu l-birthday. Aw minnkom min għandu il-ħajja jibsa. Ma rnexxietx il-ħajja. Fader tatni fuq wiċċi. Is-saram u l-problemi, n-nuqqas ta' saħħa. Ekkejju nitolbu għall-familji. Nitolbu ismana. Ix-xahar ta' Novembru l-eżistana mejtin, il-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju, dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom,
jiġifieri l-erwieħ abbandunati. Ejjew verament nitolbu l-premju tal-ġenna għall-eżistana mejtin, nitolbu. Il-bambin bagħat in-naxxita. Tlabnieh ħafna. Ngħidulu grazzi. U ngħidulu grazzi ta' meta jagħtina ftit saħħa. Ta' meta jagħtina l-ħobżna ta' kuljum. Ta' meta jipprovdilna l-ħidma x-xogħol. Jtina l-intelligenza, il-paċenzja li rridu ma' xulxejn u ma' l-oħrajn. Hekk għal dan nitolbu. Lilkom li qegħdin isseguna mid-dar, wettulna biex nitolbu għalikom. Intom li tixtiequ tiġu hawnhekk imma s-saħħa ma tippermettilkomx iżjed. Impoġġukom l-ewwel fl-intenzjoni tat-talb. Ir-resqu t-talb tagħna minn idejn Marija u bil-qalb ngħidula qaddisa. Marija, ommal, tlob għalina mid-dinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, fit-jubdietek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-artu xogħol il-bniedem, minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, fit-jubdietek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem, minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Jitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier illi jista' kollox. Se nofrulek mulej is-sagrifiċċju li biħibnek reġa' ħabbeb il-bniedem miegħek. Fiċ-ċokontana nitolbuk biex ibnek jagħti lill-ġnus kollha il-grazzja li tant neħtieġu, il-grazzja tal-għaqda u taslim. Bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Suħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna u dejjem u kullimkien inroddulek ħaj. Inti kkonsagrajt lil-ibnek Ġesu Kristu Sidna, Assis għal dejjem. Sultan tal-ħolqien kollu, ħajtemm il-misteru tal-fidwa tal-bniedem, billi joffri lilu nnifsu fuq l-altar tas-salib, vittma safja u taslim. U wara li jkun ġab il-ħolqien taħt il-ħakma tiegħu, jagħti lilek saltna fuq kollox u għal dejjem. Saltna ta' verità, ta' ħajja, saltna ta' qdusija, ta' grazzja, saltna ta' ġustizzja imħabba u sliem. Għalhekk ninaqdu mal-anġli l-qaddisin, il-ħbib tagħna li għandna fil-ġenna u flimkien magħhom infaħruk u bil-qalb intennulek qaddis. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek jisiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, meta kien ser jingħataw mir-rajħi bati. Ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħ l-kalċi. Reġa' radd il-ħar tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-kol. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabru, jinxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr, intoġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba mal-Papa Franġisku, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek il-benefatturi mejtin ta' dan is-santwarju. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk, insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ, kull glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb, intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnija tiegħek paċi li tant neħtieġu fi żmienna, nkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi tħaresx lejn dnubietna, ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek rappreżentata f'dawn il-familji. Għati jaslimu laqda l-intrit fint li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu il-ħaruf Talla. Danu li neħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk mistiedna l-dilikla tal-ħaruf mulej. Tqarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija, irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nerġa' fik ġewwa fija, imma ġara darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi li xjiena ninaqat miegħek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen dejjem fik, nittama fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Amen.
Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. O Ġesu sagramentat, kollok ħnina u karità, l-erwieħ tal-purgatorju, taffilhom mill-pwini, eħlisom min-nar, ħudhom fil-ġenna miegħek biex igawduk fl-eternità. Nitolbu, tqarbilna bl-ikel tal-ħajja ta' dejjem, bħal muta ġieħ kbir li nħarsu l-ordnijiet ta' Kristu għax huwa s-sultan tal-ħolqien kollu, hekk ngħixu miegħu għal dejjem fis-saltna tiegħu tas-sema u li jgħix u li jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.